kienu jgħidulna li qegħdin nipritkaw il-mibeda, kienu jgħidulna li qegħdin namlu l-affarijiet bi kbar għax din. Bħala dritt fundamentali, int għandek dritt tal-kult tiegħek, ħanmorru minn hemm. Ma jiena nemmen ħafna fil-ġulija. Kieku nkun ġo pajjiż li laqani tani xniekol, tani tetjati edukazzjoni lill-uliedi, inżomm lura ħafna milli nurta l-popolazzjoni tal-post. Inħossni li id-dritti tiegħi qegħdin jonsu, naħseb li għamit l-ewwel pass li nibdew nagħmlu xi ħaġa. Ħassejt li ġi hawnhekk għax jiena ħossni Malti u mhux meta jaqbel li biss u meta jaqbel għall-buti li ħossni li Malti, imma ħossni Malti meta jiena nara l-pajjiżi li miexi kif suppost u kif nixtiequ aħna. Pushback skont għal-min, ġifieri wieħed l-ewwel mandu jifhem aħna bħala għaqda x'aħna nemmnu, x'aħna jitolbu. Aħna vera razzisti maħniex. Jiena nixtieq wassal messaġġ li f'dal pajjiż ma jistgħux jibqgħu sejrin hekk. Jiena noqgħod il-marsa qed inġarbu ħafna affarijiet bħalissa. Jiena sawtuli t-tifel ukoll u minn sawtu wieħed minnhom għaddu qiegħed barra. Inħoss li huwa dover ta' kull Malti, ta' kull ċittadin Malti li jiddefendi jartu, il-ġensu, ġifieri l-niesna, għax jiena nemmen li Malta għandha tkun tal-Maltin. Minn servizz li nagħmlu aħna l-poplu jappoġġja lilna fil-ġlieda li qed nagħmlu kontra l-integrazzjoni sforzata. Huwa sens komun. Kulturi li huma waħlin fil-Medjoevo, kulturi li għad għandhom mentalità li jmorru kontra drittijiet tal-bniedem. Jgħixu paċifikament f'pajjiż, però meta jikbru dawn jimponu u jikmandaw ta' sikura u minar biża u sid dan in-nies li jissejħu multikulturalisti, jissejħu globalisti, jissejħu liberali